Min jipprova l-pressjoni min jara kif jinsab it-zokkor uħud jiċċekkjaw il-vista tajnejhom. Dan kollu aktar kienet iseħħ is-sibt filgħodu fil-pjazza ewlenija ta' Ħażebbuġ waqt attività mtella mis-Segretarjat tal-Anzjanità Attiva bit-tema Ġenerazzjonijiet maqudin għall-futur b'saħħtu. Din l-attività servit bħala fiera tas-servizzi kollha offruti lil pubbliku relatati mal-anzjanità attiva. In-numru kbir ta' nies li attendew kellhom l-opportunità li nataw risposti għal mistoqsijiet dwar is-servizzi offruti. Barra dan kienet ittingħata wkoll għajnuna dwar kif japplikaw għal att ta' servizzi. Kien hemm ukoll wirjiet ta' kif tingħata l-ewwel għajnuna u s-CPR filwaqt li kien hemm ambulanza fuq il-post. Dan fost attivitajiet u animazzjonijiet immirati għat-tfal u saħansitra ta' sidin ta' klieb li għamlu xogħol volontarju u prezzjuż fiħdan ir-residenza San Vincenz de Paul. Il-Segretarju Parlamentari Melkin Pola Ġużgalja tenna ma' News kemm huwa importanti li l-anzjanitana jibqgħu attivi saħansitra fil-komunità u l-servizzi offruti ikunu eqreb tal-anzjani fil-komunitajiet. Oxa tara anzjani ta' 86 sena, 90 sena jgħixu waħedhom ġodjar u jiġu hawnhekk u jaraw forsi x'servizzi għandna u dak huwa lan fl-aħħar mill-aħħar li nuru s-servizzi għandna sabiex inżommu l-anzjani jgħixu fil-komunitajiet kuntenti u fl-aħħar mill-aħħar f'pod sikur. Ġużgalja żied jgħid li din l-attività kienet immirata mhux biss għall-anzjani imma għal kulħadd. Semma li f'avvenimenti bħal dawn joħroġ kemm kulħadd għandu iżomm ruħu b'saħħtu. Dan jgħin sabiex il-mart kroniku nbeduh u nikkontrollaw ħalli meta wieħed jikber ma jkunx hemm dawk il-komplikazzjonijiet b'kontroll tal-mart u b'aktar sostenibilità fis-servizzi offruti lill-anzjani fil-ġejjin.